Mana ftajn. Nisalmulkom, hello, kif intom? Kollox sew? Aħna dejna ma tista' tikkalmat ix-xita, għax konna f'maltemp. Inna li tolbu għax-xita wkoll, ġifieri sa. Bżonn juża. Bżonn juża. U tibqa' tkun persistenti. Għalkemm din ta' talb jiena jew dejdu tolbu, tolbu. Talb mhux li tort titlob biex taqla biss, sud talb mala volja. Tolbu nkunu persistenti. Ma di allura nkunu tolbu biex nitina biss jew kif jien jeżgħu. Ma jien naħseb jiena aktar milli l-ġid persistenza t-tur il-fiduċja li għandna li għandna fil-Mistijiet, li għandna l-falla li jħobna. Ġalla jaf il-bżonnijiet tagħna, ma il-fatt li aħna nippersistu jfisser li aħna qegħdin nafdaw lill-Alla dawn. Dak il-bżonn ġielu tal-ħadd. Eżatt, ekk. Isemmiha mistiesbu għal persistenza ġifieri. Biex jitolbu bla ma jaqtaw, bla ma jaqtaw. Eżatt, imma dik tfisser ukoll li inti persistenza hija li titolbu biex inti kbiss, le mhux hekk. Ejjin hemm ħadd ieħor tolbu intenzjoni. Kont id-grazzja ġenerali fuq ħadd ieħor. Importanti li ma taqtax. Ekku. Fil-fatt. Però jien naħseb mhux għax u għandu bżonna. Le. Għax jaf x'għandna bżonn. Eżatt. Imma biex aħna personalment nibru permezz dik l-ispenza tal-qiegħed nagħmlu. Meta jiena qiegħed naraf li jiena għandi bżonn lajnuna, qiegħed nuri li jiena għandi fiduċja f'dak li jkun, s'għandna fiduċja f'Alla. Għax kien akun guri bi għal-nifsi proud, musa jtlob għajnu, no? Met li fil-realtà kien għal-għom li għal-għom għajt isma, għajkun jtlob għajnu għafd il-ħagġa, għax għad bżon verament il-ħini. Għas istess jem, għanna rajx jek, da jina fett tajt inti, forsi jizbaljata. Il-għant inti ta' fil-li għalla ħajtik, li ma jkollok xal-fej tajlu, għax ħajtik xorta, għant ibi għandek fiduċja mi għafjen. Li xorta, mi tajlu mulej, għana b'dafik. Kam xan tibżon? Ovvijament, ma fil-ħam il-axħar. Ma bżon not nitolbu jina, l-lura not najlu, najlu tini. Fil-real, ta' mandiċ għal-fej, għax jgħal. Mandiċ għal-fej, inħalli bliġi. Jaff xan tibżon, l-lum, issa dal-moment, għada fit-għada, nafsa nora. Inkelmu li nkollu li t-kellem mija u dialogu kontinu. Għalli fidu mbaħt u li jġi. Ma sepp il-fat li mbaħt, għana nduru lejħ, ġvi fil-ħin u f-spazju li kollna. Turi li għanna fiduċa fih, li għanna fiduċa falla. Għanna fiduċa fih, li rispetta persona fa' tijak. Eżatt, ma' turi l-apprezzament billi taraħ kultant, iċċempillu. Għanna taqta' relazzjoni. Tanti oltre minnek, tant tkun ħin kollu f'kuntat miegħu, inti xorta f'relazzjoni miegħu, illi. Ġibiet jessak kif qed tajtu li mhux qed titolbu speċifika għandha dik il-ħaġa, qed tkellmu normali. Għandek ta' fiduċa totali. Mhux simili imma. Simili dik tiġi. Ma nafx hekk kif tajja. Forsi qed tifhem ħażinien. Jew qed tara minn perspettiva differenti, ġver. Eżatt. X'fejn għal tagħha dik li tfisser imbagħad. Nara trattu fuq hawn naqra xi. Ħaxissa, eżatt, jibdew ħerġin it-tfal tal-iskejjel, bas jiżu hekk. U meta qal ħajagħmel ħaq allura, ġifieri għax anki. Jekk mhux għal xejn għax dejqitu din jagħmel ħaq. Ejna semmek qed iġibna konxi illi isma' mhux għax sempliċement qed tajt mulej u qed titlob mal inti sejf ħassalva tgħix issa fir-realtà l-fidi li qed tajt li għandek. Ara aħna se niġu issa. Għax biex jessess jagħti minn ma tilfexna. Imma jien naħseb ukoll illi jekk nibdew fil-kuntest tal-parabola ta' din l-istorja. Il-ħaq huwa sekundarju. Jiġri huwa tipoġġi din ir-relazzjoni fejn din l-armla illi ma kellha l-ebda ġuddijiet, ma kellha l-ebda saħħa. Jiġri mhux talli kienet mara li dak iż-żmien. Talli kienet armla. Talli kienet armla, ġri ħadd ma kien jiddefendiha. La kellha inċorjtu ġudi ma setgħux tħallsu. Għax kienet f'qira ħarhom l-oħrajn. Allura f'dak il-kuntest li kellha bżonn xi ħadd li jiddefendiha. Dan li mħallef illi la kien ma kien jibża minn ħadd u ma kienx se jixtara minnha għax kellha biex tixtrih hekk xejn. Taf xi tfakkar nifsek qed tajtek qishek meta nkunu fl-iktar punt miżeru allura qisna nduru wkoll nitolbu lajnuna. Ukoll, eħe. Li nafu l-bżonn
tinvolvi ħafna umiltà. U poi li fuq di tal-persistenza, nfakkarni, ġaħna meta jisew it-tabib ordina la kors ta' medicina. Ma tiqafx ma l-jum ejti. Eżatt, ma tiqafx ma l-ewwel waħda, ma tkun waħda inti jew titam il-kors kollu. Għax id-drabi aħna nitolbu darba. Ma nippretendu li hekk ħabta wsab tal-affarijiet inbidlu. Mentri tallimna li eħe iridu nkomplu nippersistu. Anke meta nħossni li għaddieli irid nibqa' nieħu dak il-kors kellha ħareġa nimrat. Realtà wkoll ma alla kienha ma nżommx il-konsistenza. U ma nkunx regolari fit-tag tiegħi. Da naqtal ura wkoll. Iva, vera, Minna u turina u koll, imma xax jina għlajt grazzja, jessa ma tħanġa nisija, ħanġi sente uħra. Ġawa, rivederċi, ċivedi ma prossim għanno, per eżempju, tin. Tibqa dejjem tħanġa t-tlob, tin ingrazzja ta' kollet jgħamil miħak, ta' ta' kollet jgħati xie bħal għadijak. U l-ek il-talb u din relazzjoni, illi nistu naqsmu ħames aspetti, ġi l-elementa ta' tifħir l-għallam. Ta' ringrazzjament. Ta' li qed nitolbu xi ħaġa li għandha bżonnijiet tiegħi. L-interċessjoni bżonnijiet tal-oħrajn. U li nitolbu ħafna wkoll, ġifieri xi hija wkoll parti minn din ir-relazzjoni u minn dan il-talb li m'għandniex naqtgħu għax anke fil-maħfra pereżempju. Ġifieri nista' naqta' qalbi mill-maħfra li Alla jaffrilli. Mentri ġisu qed jgħidna, eħe. Il-persistu anke f'din it-talba, ifli f'din it-talbu għal-maħfra. Nikbuna fil-link ta' taħt, xi kumment. Iva, iva, iva. U għaparti xi suġġeriment, imma fuq dan qed nitkellmu fuqu. Aħna nisperaw li jkomplu narawkom, fil-ġimgħat il-ġej niġgħu niltaqgħu magħkom. Is-sektar ma niddeħtix li tewa tarawna nżidu l-wejjex fuqna. Ma jkun iktar keska. Ta kemm nerġgħu naraw nagħtaw ġim oħra, nżommu xulxin fit-talb, ntolbu għal xulxin, aħna ntolbu għalikom, intom tolbu għalina, u napprezzaw kull kumment li tgħidulna. Iva. Slim. Grazzi ħafna, ciao.